Irtira minnu fih l-azzjoni fil-qorti fil-konfront tal-Unjen tal-Infermieri u l-Qwiebel. Huwa inaċċettabbli illi fl-2022 gvern iressa l-qorti organizzazzjoni minħabba li qed tindirizza r-realtajiet fis-sistema tas-saħħa. Dan intqal mill-Federazzjoni Ewropea tal-Assoċjazzjonijiet tal-Infermieri kif ukoll mill-Federazzjoni tal-Commonwealth tal-Infermieri u l-Qwiebel wara illi il-Ministru Chris Fearne se jkun qed itella lill-MUMN il-qorti minħabba direttivi u l-protesti illi qed jagħmlu brabta man nuqqas kbir ta' infermieri fil-pajjiż u l-kriżi kbira f'dan il-qasam. Fitra indirizzata lil Chris Fearne l-EFN saħqet illi l-imġiba ta' Fearne hija waħda inaċċettabbli u insistow li din hija azzjoni kundannabbli għall-aħħar minn suppost gvern demokratiku. U ma saħqu illi l-infermieri u l-Qwiebel f'Malta spiċċaw fil-mira b'mod inġust minħabba l-fatt illi qed jissiltu għad-drittijiet tagħhom. U ma appellaw lill-Ministru Fearne sabiex minnu fih jieħu azzjoni mhux kontra l-infermieri iżda biex jindirizza n-nuqqas ta' ħaddiema li hawn f'Malta fis-settur mediku. Fakru wkoll kif wara l-kedda li ħadu dawn il-professjonisti waqt l-eqqel tal-pandemija żgur illi dan mhux ir-rispett li kienu qed jistennew illi se jirċievu mingħand Chris Fearne. Mill-banda l-oħra, is-CNMF saħqu illi l-infermieri u l-Qwiebel f'Malta jinsabu f'burnout qawwi minħabba n-nuqqas ta' ħaddiema u issa anke il-bisa illi il-gvern iressaqhom il-qorti. Huma appellaw lill-gvern sabiex ma jibqax jeskala s-sitwazzjoni u jpoġġi madwar il-mejda mal-MUMN u jisma' b'mod serju u sinċir l-appelli tagħhom fil-waqt illi ifassal flimkien mal-organizzazzjonijiet konċernati pjan ta' 10 snin. Dan sabiex tiżdied l-edukazzjoni f'dan il-qasam u jiġu introdotti mekkaniżmi sabiex il-ħaddiema ikunu jistgħu jaħdmu aħjar u b'mod adegwat għal-ġid tal-pazjenti wkoll. Il-federazzjoni li tirrappreżenta lill-infermieri fil-Commonwealth saħqet illi xejn ma jissolva bil-konflitti, filwaqt illi insistew illi l-appelli tal-MUMN huma appelli reali.